Il-kantant Ozzolino, rinomat mhux biss għall-vuċi tiegħu iżda wkoll għall-ispettakli li joffri, qed jorganizza kunċert b'risq il-karità li tagħmel Fondazzjoni Maltija ma' komunitajiet foqra fil-Gwatemala. Iltqajna miegħu fis-City Theatre fil-Belt Valletta fejn qed isiru l-aħħar tħejjiet għat-tielet edizzjoni ta' dan il-kunċert bl-isem Stones to Peppers The Final Chapter, bis-sem ta' kantanti oħrajn magħrufa bħal Claudia Faniello, Chris Grech, Martina Borch, Sara Bonnici u Neville Refalo. Jismu Stones to Peppers 3, it-tielet wieħed u semmitu The Final Chapter ħalli mbagħad sena dieħla naħseb nagħmlu xi ħaġa differenti. U spjega kif il-fondi miġbura se jmorru għal Fondazzjoni Gwatemalta li topera fil-pajjiż tal-Amerika Ċentrali, il-Gwatemala. Ħanamlu għal kawża ġusta il-Gwatemalta Foundation li mexxija Don Anton Grech, qiegħed hemmhekk il-Gwatemala, jagħmel xogħol u jgħin in-nies kif jafqu. Staqsejnieh ukoll dwar kif il-pubbliku jista' jixtri l-biljetti għal dan l-avveniment. Ma fuq www.ticketline.com.mt tajb li tkun taf ukoll li s-sena ħajkun hemm l-opportunità li tixxi l-biljetti mill-bieb ukoll. Għal dawk li jkunu jridu jixtru tickets jkunu huma €20. €20 u ħajmorru għal Foundation ġewwa Gwatemala.